Il-faċċata taċ-Ċentru Parrokkjali f'Misraħ San Ġorġ f'Ħal Safi natat nifs ġdid wara restawr estensiv mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr. Ix-xogħlijiet tar-restawr li saru fuq medda ta' 6 xhur, 3 persuni dejjem għaddejjin, wassal biex din il-binja li nbniet mill-Kavallieri ta' San Ġwann u qabel kienet tintuża bħala FORTIZZA reġgħet natat il-ħajja. Il-faċċata tikkonsisti f'żewġ torrijiet żgħar fuq il-qiegħ tal-faċċata bi ftit aperturi għal raġunijiet ta' sigurtà, barma f'nofs il-faċċata u xkafef tal-ġebel quddiem it-twieqi tas-sular ta' fuq. Il-perit responsabbli mill-proġett Adrian Bonnici spjegat kif l-akbar kawża ta' deterjorazzjoni komuni kien it-tkabbir bioloġiku li kien jagħti ħafna mill-faċċata bl-ewwel xogħol kien it-tindif mit-trabijiet u l-ħmieġ li jkun inġema'. Mbagħad neħħejna anke il-kisi li kien hemm naħa t'isfel tal-faċċata li jkun dejjem sar u dejjem jinġema' ma' żmien dejjem jagħmlu saffu ieħor. Imma mingħajr ma għamilna ħsara lill-ġebla żammejna anke l-patina oriġinali tal-ġebla stess. Neħħejna wkoll anke il-biological growth li jkun inġema' matul iż-żmien u anke dawk id-dbajja suwed baxxejnihom ftit biex anke tiġi daqsxejn iktar holistika il-faċċata. U mbagħad jibda jsir it-tikħil. Spjegat kif il-ġebla minkejja li l-binja ilha mibnija għal madwar 500 sena tinsab fi stat tajjeb u kif wara t-tikħil ma kienx hemm bżonn aktar interventi. Bonnici qalet li kull ma jonqosu r-restawr tal-aperturi tal-injam biex bekk il-faċċata tal-binja tkun lesta għal kollox. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal kif permezz ta' proġetti bħal dawn nistgħu nkomplu nsaħħu il-wirt lokali. Aħna bħala Gvern nidejna skema tar-Restawr fil-Kunsill Lokali fejn sedina l-Kunsill Lokali infushom jgħidulna fejn irridu li aħna nirrestawrawhom mal ispejjeż kompletament tagħna, ġifieri nieħdu ħsieb il-permessi, ix-xogħol, kollox, jieħu id-Direttorat tar-Restawr. Il-Ministru Bonnici qal kif il-Gvern jinsab impenjat biex isaħħar il-prodott kulturali lokali li jifforma parti kbira mill-identità tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.